Aħna ma naħarbux mill-ġurnalisti, hekk qal Adrian Delija b'botta ċara lejn l-avversarju tiegħu fit-tellieqa għall-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech li kull darba li qed ikun mistoqsi minn One News l-iktar mistoqsijiet pertinenti dwar is-saga tat-taxxu tal-VAT qed ikun evażiv u skomdu għall-aħħar u ripetutament jaħrab mill-mistoqsijiet. Ma naħarbux mill-ġurnalisti illi ma nitilqux lem, illi noqogħdu bil-qiegħda mal-ġurnalisti nisimgħu u wieġbu. Dan il-kliem għal waqt laqgħa li Adrian Delija għamel mal-ġurnalisti sabiex iwieġeb il-mistoqsijiet tagħhom. Laqgħa li kienet mifnija b'botti ċari kontra Bernard Grech u d-deputati tal-fazzjoni ta' Simon Busuttil li sfiduċjawh. Preferenza ċara l Jason Azzopardi li kien qal li huwa ovvju minn qed iżomm li jiġi ppubblikat ir-rapport ta' due diligence dwar il-kandidati għat-tmexxija nazzjonalista, Delija reġa' qal li dan qed jikdeb. Jiena insistejt li jiġi ppubblikat kollu u qed jikdeb. Min jipprova jgħid li ma rridtux jiġi ppubblikat. Huwa kompla jgħid kif fil-waqt li huwa ried jippubblika r-rapport skont l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista ħadd ieħor ma rridx isegwi l-Istatut tal-Partit Nazzjonalista, dan fil-waqt li akkuża lil kandidat avversarju tiegħu li qed juża rigi differenti kif jaqbel lilu. B'mod illi jirrispetta l-istatut mhux b'mod hekk tal-Facebook. Delija kompla jallega li d-deputati kontra tiegħu qed ikomplu jiktbu fuqu. Fi kliemu qal li dawn qed jgħaddu informazzjoni li t-tesserati nazzjonalisti bi skop malin u iktar minn hekk ban kriminali. Nur il-kulħadd il-qatt m'għandu ikollu fiduċja f'xi ħadd li jikdeb, ħammeġ il-kap tiegħu stess u mhux vera l-laqda għax mhux lejali, mhux korrett, huwa giddib u qed jiddissemina informazzjoni b'mod kriminali. Żied jgħid li min qed ikompli jikdeb fuqu ser ikollu jaffaċċja l-konsegwenzi saħansitra stqarr li l-manuvri persistenti kontra tiegħu huma dijaboliċi. U min irid jibqa' jippersisti issa fil-gideb irid jiffaċċja l-konsegwenza tal-persistenza ta' dak il-gideb għax li tiżbalja darba nifhimha illi tiżbalja darbtejn huwa intenzjonali. Li tibqa' tippersisti huwa diaboliku.